581 membru tal-Parlament Ewropew minn total ta' 690 li vvotaw, jiġifieri kważi 85% ta' dawk preżenti approvaw riżoluzzjoni dwar is-saltna tad-dritt f'Malta b'vot ċar kontra l-gvern ta' Joseph Muscat. And the report is adopted. 581 votes in favour. Din ir-riżoluzzjoni tresqet wara l-iskandli li ħakmu l-Gvern Laburista. Muscat jispiċċa jkollu jirriżenja iżda se jibqa' jokkupa s-siġġu tal-poter sa nofs Jannar. Fil-Parlament Ewropew kienu biss 26 li vvutaw kontra waqt li 83 oħra astjenew. Dan ifisser li saħansitra anke s-Soċjalisti Ewropej li tagħhom il-Partit Laburista Malti huwa membru ivvutaw kontra Joseph Muscat. B'hekk iżolaw ukoll il-membri parlamentari Ewropej Laburisti Mirjam Dalli, Alfred Sant, Elix Aġus Saliba u Ġozjen Kutajjar. Ir-riżoluzzjoni li ġiet approvata tqajjem diversi tħassib dwar it-tmexxija ta' pajjiżna. Fost oħrajn tinnota riskju li l-investigazzjonijiet jiġu kompromessi filwaqt li Joseph Muscat għadu fil-kariga u li jeżisti teddid serju persistenti għall-istat tad-dritt, id-demokrazija u d-drittijiet fundamentali. Tiddikjara wkoll li l-iskemi ta' ċittadinanza b'investiment u residenza b'investiment għandhom jintemmu. Dan apparti tħassib serju li għadu jippersisti dwar il-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-kriminalità organizzata f'Malta. Jitqajjem ukoll tħassib dwar il-libertà tal-medja f'Malta, il-korruzzjoni u ħassil ta' flus u r-riforma kostituzzjonali li ilha mweda li ssir. Ir-riżoluzzjoni titlob ukoll l-involviment tal-Europol biex tissaħħaħ l-investigazzjoni u l-Kummissjoni Ewropea tibda dialogu mmedjat biex tissaħħaħ is-saltna tad-dritt f'Malta. L-Ewroparlamentari Roberta Metsola qalet li dan il-vot huwa ċar u li l-MPs qed jinsistu li kull ġurnata li fiha Muscat jiggranfa mal-poter hija ġurnata oħra bogħod mill-ġustizzja. Min-naħa tiegħu David Kważi deskriva l-vot bħala tkaxkira bla preċedent għal Muscat li spiċċa mwarrab anke minn sħabu s-Soċjalisti. Dan waqt li fakkar li l-Parlament Ewropew esprima tħassib dwar l-integrità u l-imparzjalità tal-investigazzjonijiet.